this simple applause would like to be a warm welcome on behalf of the Church of Gozo. And as we are here today, we embrace you like a mother to sustain you in your decision to be followers of Jesus Christ, receiving today the sacrament of confirmation. Thanks for your availability and for your docility to the Holy Spirit. But I will ask your permission to say some words in Maltese to the assembly. Edin fi żmien l-elezzjoni. Tgħidu li m'hemmx għalfejn tgħidilna x'nafu. Forsi hawn xi ħadd għadu m'għandunax jista' jkun ukoll. U fi żmien l-elezzjoni faċli nonqsu lil xulxejn bil-kliem. Forsi kultant bħarsa b'nuqqas ta' ħarsa. Forsi kultant b'kumment, b'vers, b'kitba, kemm hu faċli nonqsu lil xulxejn. U flok sempliċement nuru l-opinjoni tagħna imma nispiċċaw ukoll nattakkaw il-persuni tal-oħrajn. Kemm tiġrilna u x'hekk. Forsi għaliex il-kol kemm aħna forsi għaliex l-emozzjonijiet tagħna jispiċċaw biex iċajprulna ir-raġuni tagħna. U forsi kieku jkolli jgħaddi żmien u nerġgħu nħarsu lura lejn dak li jedna, ħsibna jew ktibna ngħidu wara kemm konna boloħ. Imma meta tkun fis-saħna wieħed joħorġulu kliem, espressjonijiet, emozzjonijiet li kieku aħjar ikun żamm għalih jikkontrolla. Imma minn barra dan iż-żmien tal-elezzjoni intom tafu li qegħdin fi żmien illi fih l-Ewropa, id-dinja tal-punent biex ngħidu hekk, tidher nieqsa minn direzzjoni, tonqosha direzzjoni. Qisu l-unika direzzjoni komuni ħafna drabi tispiċċa biex tkun ir-relattiviżmu jew fi kliem ieħor iktar sempliċi nagħmel dak li jfettilli u li jaqbilli lili. Mhux importanti jekk dak li se nagħmel, dak li jaqbilli, jaqbilx lil ħadd ieħor, jaqbilx għal ġid komuni. U allura qegħdin fi żmien li dan kollu jwassal biex il-Knisja, il-komunità ta' Ġesu, il-komunità ta' dawk li jemmnu, kull ma jmur apparentement tixrinkja, apparentement tiċkien. Qegħdin fi żmien ukoll illi fih kull wieħed u kull waħda minna kważi l-uniku mod ta' kif nirrealizzaw ruħna, kif inkunu aħna kuntenti, qegħdin jgħallmuna li l-iktar importanti jew li nafferma li l-nifsi li tgħaddi tiegħi, li naħseb biss skont moħħi, inħoss biss skont qalbi. L-oħrajn jekk iridu jaħsbu bħali, jekk ma jridux affari tagħhom. Jekk iridu jħossu bħali, jekk ma jridux affari tagħhom. Din hija r-realtà li qed ngħixu fiha. U propju fuq din ir-realtà, fuq dawn l-erba' karatteristiċi li għadni kif semmejt, il-qari tal-lum kellemna b'mod ċar. Propju fuq din ir-realtà, l-erba' lezzjonijiet li smajna llum jagħtuna r-rigal id-don tal-Ispirtu Santu. San Pawl fl-ittra lir-Rumani qalilna b'mod sabiħ ħafna li aħna nitniedu. Nitniedu. Kultant tismaħħa fil-verità ajma. Jew nieħdu nifs qawwi. Nitniedu ta' veru. Imma għalfejn nitniedu ta' veru. Forsi minn filgħodu minn kif inqumu. Tibda tħoss il-ġogi minn filgħodu. Jipprotestaw. Jew fil-għaxija nkunu għalfejn nitniedu. Għax il-bniedem mhux komplut, aħna maħniex kompluti.
Ara ma mmurrux bl-idea li aħna kompluti jew li xi darba nistgħu nkunu kompluti weħidna. U allura għandna bżonn tal-Ispirtu Santu. Għandna bżonn tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla, tal-enerġija, għandna bżonn tal-ilma li jsemmilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum kapitlu 7, l-ilma li jagħti l-ħajja. L-ilma li kif jgħid lis-Sammaritana f'kapitlu 4, min jixorbu mhux biss jagħtih il-ħajja lilu, imma hu stess isir ħajja għall-oħrajn. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-konfużjoni li nħolqot f'Babel. Minħabba s-supervja. Minħabba li il-bniedem sa mill-bidunet sa minn eluf ta' snin ilu xek il-bidu l-oriġni tal-belt, l-oriġni tal-organizzazzjoni li ngħidula belt. Minn meta bdiet il-belt, minn meta l-bniedem għadda mill-fażi rurali tiegħu, mill-fażi tal-bidja, mill-fażi tar-rajja, u għadda l-belt organizzata, l-amministrazzjoni organizzata, it-tmexxija organizzata. Minn hemmhekk il-korruzzjoni kibret u żdiedet iktar, mhux għax ma kienitx qabel ukoll, imma kibret u żdiedet iktar u din ġabet il-firda. Il-firda, forsi simili għal-firda tal-belt tagħna llum fi żmien l-elezzjoni. U Alla iħawwat l-ilsna propju lil dawk li huma supervi, lil dawk illi ifittxu biss illi tgħaddi tagħhom li juru kemm huma f'saħħithom huma, lil dawk illi jinsew illi kull bniedem u magħmul biex jgħix ma' bnedmin oħra, biex jgħin jaqdi lil bnedmin oħra. U l-Ispirtu Santu jiġi llejla b'dan id-don tal-komunjoni, b'din il-grazzja tal-komunità, b'din il-grazzja tal-Knisja li tfisser il-ġemgħa maquda li tħobb lil xulxejn li timxi wara Ġesu. L-ewwel qari. It-tieni qari meħud mill-ktieb tal-Esodu. Edna li aħna kultant inħossuna poplu, mod speċjali d-dinja tal-punent mingħajr direzzjoni. Fit-tieni qari li smajna bl-Ingliż. Assistejna għal-rigal għall-loti fuq il-Muntanja Sinaj tad-done kbir tat-Toraħ, id-done kbir tal-kmandamenti, id-done kbir tal-kelma Alla. Il-kelma Toraħ, kemm sabiħa din il-kelma Toraħ, li aħna l-Awċejn u l-Maltin nistgħu nifhmuha u nistgħu nifhmuha sew, għax il-kelma Toraħ tfisser tara, tfisser quddiem wiċċek ikollok id-direzzjoni, f'għajnejk ikollok id-direzzjoni. Il-kelma Toraħ hekk tfisser. Jikollok id-direzzjoni u hawn jerġa' l-Ispirtu tal-Alla jagħtina direzzjoni. Aħna li kultant aħna poplu mifxowl, naċ mingħajr raj kif isemmi l-profeta u kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu. Naċ li m'għandhomx raj, naċ mingħajr direzzjoni. Il-kelma tal-Alla id-direzzjoni ta' ħajjitna. U meta aħna għandna direzzjoni, aħna għandna sensazzjoni, emozzjoni sabiħa immens, l-emozzjoni ta' ċertezza, l-emozzjoni ta' sigurtà. Kemm ikera l-inċertezza? Kemm hu ikraħ li ma tafx kif għandek iġġib ruħek, li ma tafx għandek tagħmel. Kemm ifixla kbira meta int f'sitwazzjoni ma tafx li ma għażla se tieħu f'ħajtek. Il-kelma tal-Alla illi jagħti Alla minn fuq il-Muntanja Sinaj lil Mosè hija t-Toraħ, it-turija, hija d-direzzjoni tal-ħajja tagħna. U l-Ispirtu Santu llum jagħtina din il-kelma mhux iktar bħala xi ħaġa qudiemna, mhux iktar bħala xi ħaġa li rridu nilħqu u rridu kważi nitħabtu, naqtgħu nifisna biex naslu ħalli nobdu nagħmlu xi ħaġa. Mhux hekk kif kienet tiġi preżentata fl-Antik Testament. Imma l-Ispirtu Santu jippreżentalna l-kelma illum bħala li diġà qiegħda f'qalbna permezz tal-Ispirtu Santu. Dak li aħna naqraw fl-Iskrittura, meta naqraw nindunaw li diġà qiegħed f'qalbna. U għalhekk l-Iskrittura tagħtina l-paċi.
għax taqqat dak li aħna ilna nitnedu għalih kif qalilna San Pawl, ilna nixtiequ taqdu ma dak li l-mulej jippreżentalna fuq barra permezz tal-kelma tiegħu. Imma diġà l-Ispirtu fina jixtieq li aħna nħobbu, jixtieq li aħna naħfru, jixtieq li aħna ngħinu, jixtieq li aħna nieħdu paċenzja, jixtieq li aħna nkunu veri, jixtieq li aħna nkunu ġusti. U ma diġà dawn tneħejt tal-Ispirtu Alla fina. Allura dan id-don tal-kelma m'għadux il-barra. Ma rċivejniex iktar fuq is-Sinaj. Mose li mbagħad kellu jkissru dan id-don fuq il-poplu li kien diġà waqaf l-idolatrija meta niżel minn fuq is-Sinaj. Imma dan id-don qiegħed fina. Il-Knisja qed tixrinkja. Imbagħad jiġi l-profeta Eżekjel u jirrakkontalna dik il-ġrajja sabiħa tal-ġen. Fil-wiet ta' Ġosafat, qrib propju l-belt ta' Ġerusalem, fejn sallowm għada s-servi ta' ċimiterju minn qatmar Izrael Ġerusalem, jaf li l-belt kollha jimdawra biċ-ċimiterji, jimdawra bil-postijiet ta' tfejn. U Alla kapaċi, dak l-għada mniexef iresqu lejn xulxejn. Dak l-għada mniexef jaqdu fl-imkien permezz tal-ġogi u permezz tal-nervatura. Dak l-għada mniexef il-ibsu bġisem bġilda sabiħa. Imbagħad jonfoħ fih bil-qawwa tiegħu, bil-qawwa tal-Ispirtu. U dak li minn għalina xrinkja, dak li minn għalina miet, dak li minn għalina qiegħed jispiċċa, fil-fatt ikun qiegħed jieħu r-roħ, ikun qiegħed jieħu l-ħajja. Din hi l-Knisja li jippreżentanna l-lum l-Ispirtu Alla. 12 il-persuna, anzi 11, imwerrejn minn beżejn, maqfulejn, magħluqejn mill-biża tal-lowt joħorġu. U fi ftit żmien isiru 3000 u tinxteret mad-dinja kollha. Għaliex? Għax mhix impożizzjoni xi ħaġa li tiġi minn fuq. Immi l-verità u l-Ispirtu Alla li hemm fina u Alla preżenti fina permezz tal-mamudija, permezz tas-sagrament tal-Grisma, permezz tas-sagrament tal-ordinazzjoni aħna hawnhekk, permezz tas-sagrament taż-żwieġ. Alla jtina timbru tal-Ispirtu tiegħu skont is-sejħa, skont il-professjoni, skont l-għażla tagħna, biex kull wieħed u kull waħda minna inħobbu skont is-sejħa li qed jagħmlilna. U fl-aħħar il-profeta Ġoel li bdejna bih fir-Randan. Ras ir-Randan, il-profeta Ġoel jgħidilna xi ħaġa importanti immens. Jgħidilna li d-doni li nirċievu u din hija importanti. Għalina s-saċerdoti l-ewwel qabel kollox imma l-kulħadd. Id-doni li nirċievu mhumiex għar-realizzazzjoni tagħna. Id-doni li nirċievu l-kwalitajiet tagħna personali, ir-rigali li nirċievu mill-Knisja, bħalmu s-sagrament ta' żwieġ, bħalmi għall-ordinazzjoni, bħalmu huma ħafna ministerji oħrajn li naqra fil-Knisja, li nkanta fil-Knisja, il-ministeri l-oħra kollha li nagħmel karità. Imma mhux biss dawk li huma formali, dak kollu li nagħmlu dak kollu li aħna fil-ħajja. Id-doni, il-kapaċitajiet tagħna mhumiex għalina. Mhumiex għalina, hekk jgħidilna l-profeta Ġoel u jkompli San Pawl fl-ittra lir-Rumani. Dawn mhumiex għalina. Mhumiex għalina. Meta l-bniedem jinqeda bid-don, bil-kapaċità tiegħu, bl-abilità tiegħu għalih, imiskejn ikun qiegħed joqtol lilu nnifsu bil-mod. Ikun qiegħed jaqret lilu nnifsu bil-mod. Jispiċċa f'ħafna egoċentriżmu, jispiċċa f'ħafna infantilizmu. Ma ninsewx li d-doni li Alla jagħtina, il-kapaċitajiet, l-abilitajiet li Alla jagħtina, dawn kollha huma biex aħna nużawhom għal ġejt tal-oħrajn, għal ġejt komuni, għal ġejt tal-oħrajn. U hawnhekk nixtieq ngħid kelma żgħira fuq iż-żmien li qed ngħixu fuq il-ħafna kliem li nisimgħu. Noqgħdu attenti aħna l-komunità nisranija. Aħna ma nistgħux nippretendu mill-politiċi tagħna, bħalma ma nistgħux nippretendu mill-Knisja, li dawn kull ħaġa li jagħmlu għalija. Li jien inkun l-uniku oġġett tal-enerġija, tat-taħbejt, tal-ekonomija, l-aqwa li nkun sew jien,
L-aqwa li nkun sewjien u l-aqwa li nkun sewjien. U meta b'xi mod xi ħadd iddaħħalna f'din id-dinamika, ma jkunx qiegħed jagħmlilna servizz, imma jkun qiegħed jitrattana ta' tfal. Għax aħna l-koll kemm aħna għandna l-kapaċitajiet tagħna, l-abilitajiet tagħna, u dawn imsejħin biex inħadmuhom għal ġid ta' xulxejn. Il-koll kemm aħna ngħixu f'ċirkolazzjoni ta' għadi. U jekk xi ħadd minna, forsi jien, nista' nkun jien, naqgħu fl-iżbal li l-oħrajn qegħdin għalija, jew xi ħadd qiegħed hemm fuq jew hemm taħt jew ma' ġenbi għalija, jien inkun qiegħed nisbalja mhux biss kristjanament, imma nkun qiegħed nisbalja wkoll umanament. Allura noqogħdu attenti aħna biex ma nippretendowx dak li aħna ma ħaqniex, dak li lilna flok li għamilna persuni responsabbli adulti iħallina tfal. Nistennew li naqelgħu xi ħaġa mingħand id-dedi jew mingħand il-mami. San Pawl f'ittra lir-Rumani u l-profeta Ġoel jgħidulna b'mod ċar anki l-anzjani għandhom xjatu għalilna l-profeta Ġoel. Anki l-anzjani saħansitra jgħid jaraw viżjonijiet u joħolmu, iħarsu l-qudiem, għandhom kapaċitajiet, abilitajiet, potenzjal xjatu lis-soċjetà. U allura l-ħares qatt aħna mmorru blidija li aħna qegħdin biss on the receiving end. Nirċievu biss għax inkunu qegħdin nisbaljaw mhux biss il-fidi tagħna li tikkonsisti l-ewwel qabel kollox fli nirċievu iva l-imħabba tal-Alla, imma nirritornawha f'imħabba lejh u f'imħabba lejn l-oħrajn, imma kun qegħdin nisbaljaw ukoll l-antropoloġija fi kliem ieħor l-idea valida, ġusta, matura ta' bniedem. Allura għandna bżonnu l-Ispirtu Santu jew le? Kemm għandna bżonnu l-Ispirtu Santu. Ejja Spirtu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes il-wiċċ, ġeddet il-wiċċ tal-art.